U merħba nilqakom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa fejn nibdew bl-aħbar tajba illi tirrigwarda propju din it-triq. Triq ħalluqa illi issa diġà tinsab l-ewwel parti tagħha hija lesta, din hija triq li taqqat ir-roundabout ta' Santa Lucia ħal tarxin dawk in-naħat mar-roundabout li taqqat għal triq Garibaldi n-naħa l-oħra. U 3 toroq residenzjali fil-Furjana. Triq ħalluqa biex niftehmu eżatt hija dik it-triq li kif qed taraw tgħaddi eżatt minn mal-ġnien taċ-Ċiniżi li hemm Santa Lucia. Qed jerġgħu jinbnew 4 korsiji u għall-ewwel darba wkoll se jkollha korsija li qiegħed hemmhekk għal dawk li jħobbu jimxu jew morru xi dawra bir-rota. Apparti minn hekk il-korsiji ta' kontra xulxin ħajkollhom bejniethom central strip kif ukoll xi crash barriers li din ovvjament tagħmilhom ħafna aktar siguri milli huma llum il-ġurnata. Il-korsija ġdida tal-mixi u r-roti biex niftehmu se tingħaqad ma' korsija simili li ħajkun hemm fil-vjal ta' Santa Lucia. Imbagħad eventwalment meta jitlesta il-proġett kollu jinkludi l-mini, inti tkun tista' timxi minn u tkompli hemm insomma tibqa' għaddej bil-kumdità u s-sigurtà kollha. Mela daw il-żewġ korsiji li qegħdin taraw warajja bħalissa huma lesti spiċċuti minn Infrastructure Malta. Ovvjament bħalissa qegħdin jintużaw fiż-żewġ direzzjonijiet sabiex it-triq ma tingħalax. Peress li anke hawnhekk għaddejjin ix-xogħlijiet, dejjem bħalma ngħidilkom dejjem kull fejn ikun hemm ix-xogħlijiet segwu t-tabelli ħalli kemm jista' jkun kunu siguri intom u siguri oħrajn. Minħabba x-xogħlijiet li ovvjament għaddejjin fit-triq, id-dħul normali biex nagħmlu hekk għal Santa Lucia huwa magħluq. Imma tinkwetawx, Infrastructure Malta kreata issa dan id-dħul temporanju grazzi għas-Sinjura raħadu kif dejjem ġew illi jurina minn fejn wieħed jista' jidħol. Infrastructure Malta fil-Furjana għaddejja bil-bini mill-ġdid ta' 3 toroq residenzjali. L-ewwel minn daw it-tlieta hija triq Vincenzo De Mecc, illi hija t-triq bejn il-Mall u l-kwartieri tal-Pulizija. Tajb il-ngħidu illi din it-triq prattikament hija lesta. Din it-triq hija wkoll ir-rotta li twaslek għall-Belt is-Seb u anke għall-Belt Valletta. Bħalma qed taraw, din it-triq ukoll żdidula bankini f'postijiet fejn qabel laqqas biss kien hemm bankini. Iż-żewġ toroq l-oħra fil-Furjana huma din, triq il-Cappuccini u triq San Franġisk illi tiġi din. Dawn iż-żewġ toroq jinsabu bejn it-tella tal-Kurċifis u ċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana. Fit-triq il-Cappuccini prattikament ix-xogħol huwa lest. Hawnhekk saret sistema ġdida ta' tqassim ta' kemm l-internet kif ukoll l-ilma u mbagħad tqiegħdu pedamenti ġodda u bħalma qed naraw saru diversi saffi ta' asfalt ġdid u sabiħ kif jixraq il-Furjaniżi. Sinjuri, daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla tinsewx tagħmlu like fuq il-YouTube, Instagram, Facebook, insomma social media kollha ta' Infrastructure Malta. Grazzi u niltaqgħu d-dieħla.